Kien One News li żvela li l-ħamis filgħaxija waqt il-mass meeting tal-indipendenza fuq il-Fosos, Lorenz Gonzi kien mistenni jgħid li jekk jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss kien se jkun qed jirreżenja minn Prim Ministru u kap tal-Partit Nazzjonalista ftit ta' żmien wara. Dan l-iżvilupp kien magħruf biss minn ftit persuni kkunsidrati bħala ta' ġewwa nett. Kien għalhekk li fl-aħħar sigħat wara l-aħbar imxandra minn One News għam paniku sħiħ fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. L-aħbar imxandra minn One News waslet biex il-grupp ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Richard Kakija Karwana u Stingat jgħidu lil Lorenz Gonzi biex jipposponi tħabbira tiegħu. Oriġinarjament Kakija Karwana u Stingat kienu iddeċidew li l-aħbar tingħata l-ħamis filgħaxija waqt il-mass meeting tal-Indipendenza. One News iżda huwa infurmat li issa qed jintqal jekk isir dan ikun qed jiġi konfermati li ħarġet informazzjoni sensittiva ħafna mill-aktar grupp ristrettu magħluq tal-Partit Nazzjonalista. One News huwa informat ukoll li persuni fil-Partit Nazzjonalista illi ma kinux konxji ta' dawn l-iżviluppi fosthom pratikament il-membri parlamentari kollha kienu ixxukjati meta semgħu l-aħbar imxandra minn dan l-istazzjon. F'diskussjonijiet li saru matul il-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' intqal jekk Lorenz Gonzi jgħid xi ħaġa simili kienet ser tinfetaħ spekulazzjoni kbira u tiżdied il-qasma u l-inċertezza fil-pajjiż u fil-Partit Nazzjonalista. Kien hemm insostna illi idea bħal din tgħin biss biex is-sistema Gonzi PN tibda saħansitra minn issa tħejji biex tażel il xi ħadd minflok Lorenz Gonzi u dan ikun ifisser li l-problemi u l-inċertezzi ikomplu jiżdiedu. Għalhekk jidher li l-grupp ta' strateġija tal-Partit Nazzjonalista ddeċida li Lorenz Gonzi m'għandux jħabbar dan kollu fil-mass meeting tal-Fosos iżda għandu jistenna ftit ta' żmien ieħor.